From cathedrals to humble chapels, these church trails are a testament to the faith of our ancestors. Feel the devotion towards the saints who protected the Maltese. Follow the trails and immerse yourself in the richness of our Christian heritage. Church Trails, a journey that will leave you inspired and renewed as you witness the artistic and cultural impact of our faith. Discover Malta's heritage. Follow the trail. Witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox inti urejt permezz ta' kewba it-twelid tas-Salvatur tagħna. Għatina l-grazzja li naraw dejjem aħjar bl-għajnejn ta' ruħna. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jissaltan flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwanna Apostlu. Eżis, min hu dak li għeleb lid-dinja jekk mhux min jemmen li Ġesu u l-Iben ta' Alla. Dan huwa dak li ġib l-ilma u d-demm, Ġesu Kristu, mhux biss bl-ilma, iżda bl-ilma u d-demm. U l-Ispirtu hu li jixed, għax l-Ispirtu hu l-verità. Tlieta huma dawk li jiġdu, l-Ispirtu, l-ilma u d-demm, u tlieta jaqblu fix-xhieda tagħhom. Jekk aħna nilqgħu x-xhieda tal-bnedmin, ix-xhieda ta' Alla hija aqwa. Din hija xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. U min jemmen li l-Iben ta' Alla għandu din ix-xhieda fih innifsu. Iżda min ma jemminx lil Alla ikun igiddeb lil Alla, għax ma jkunx jilqa' x-xhieda li Alla jagħti dwar ibnu. U x-xhieda hija din li Alla tagħna l-ħajja ta' dejjem u din il-ħajja tinsab f'ibnu. Min għandu l-Iben għandu l-ħajja. Min m'għandux l-Iben ta' Alla m'għandux il-ħajja. Dan ktibtu lilkom li temnu fl-isem tal-Iben ta' Alla biex tkunu tafu li intom għandkom il-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil-Alla. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Flimkien. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. Faħħar l-Alla tiegħek Sion u isaħħaħ l-istanek ta' bwiebek u jbierek ġewwa fik lulilek. Flimkien. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U qiegħed fis-sliem it-trufijiet ta' artek u lilek l-aħjar qamħ ixebbek. U jibgħat fuq l-art il-kmand tiegħu bil-ħeffa tiġri il-kelma tiegħu. Flimkien. Sebbaħ Ġerusalem il-mulej. U ixandar kelmtu lil Ġakob, il-liġijiet u d-digriti tiegħu lill-Iżrael. Ma għamelek ma ebda poplu lil ħadd ma għarraf id-digriti tiegħu
flimkien sebbaħ Ġerusalemm il-mulej. Ġesu xandar l-Evanġelu tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Darba Ġesu kien qiegħed f'belt u jkun hemm raġel marit sewwa bil-lebra. Kif ra lil Ġesu mar u nxteħed wiċċu fl-art qudiemu jitolbu u jgħidlu mulej jekk trid tista' tfejjaqni. Ġesu mettilu fuqu messu qallu iva irrid kun infejjaq. U minnu fih il-lebra marritlu. Ġesu widbu qallu qis li ma tgħid xejn lil ħadd, iżda mur u ruħek il-qassis u għamel offerta għal fejqan tiegħek kif ordna Mosè biex jekk tagħtihom xhieda li inti fiqt. Il-fama tiegħu bdiet aktar tixteret u folol kbar ta' nies kienu jmorru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Iżda hu kien ifittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-talb. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Maru nxteħed wiċċu fl-art qudiemu jitolbu. Hekk naqraw fl-Evanġelju skont San Luqa fuq dan ir-raġel marid bil-lebra li kif induna li Ġesu kien hemmhekk fil-belt mar qudiemu mhux biss biex jitolbu nxteħed, qudiemu jagħmillu dik it-talba. Mulej jekk trid tista' tfejjaqni. Ħanħarsu ftit lejn din il-ġrajja kemm lejn dan il-marid bil-lebra kif ukoll lejn Ġesu. Illa li hemm ħafna anki x'nitalmu għall-ħajja tagħna f'din il-ġrajja. Dan ir-raġel li kellu din il-marda tal-lebra kien maqtuħ mis-soċjetà illa li din il-marda ma kienx biss kera għax marda iġiblek tbatija, imma wkoll minħabba fiha kienu in-nies jaqduhom għalihom il-dawn morda bil-lebra u ma jistawx jersqu lejn ħaddieħor. Anzi kellhom ukoll li iktara xi ħadd riesaq tibda tajjat biex ma jersaqx lejk, ħalli ma jħux il-marda. U għalhekk kienet jibsa għal dan ir-raġel għax mhux biss kien marit imma kien ukoll emarġinat. Kellu wkoll din id-dbatija ta' nuqqas ta' kuntatt man-nies minħabba fekk. Imma dan raġel kien raġel ta' fidi. Emmen f'Ġesu. U emmen li jista' jfejqu. Kellu din il-fiduċja f'Ġesu li mexxietu li jenitu biex ikun bniedem determinat illi jersaq lejn Ġesu. U nafu li meta resaq lejn Ġesu qed jagħmel xi ħaġa li mhux suppost jagħmilha. Suppost għajjat biex Ġesu ma jersaqx lejh, mhux biex ifejqu. U suppost ma resaqx lejh u xteħed fl-art qudiemu, ma dan raġel għax kellu dil-fidi u kellu determinazzjoni mar u talab il-Ġesu biex ifejqu. Għax kien jemmen li Ġesu mhux se jieħu l-marda u ma jfejqu mill-marda. U dan raġel ta' fidi, ta' determinazzjoni,
jallimna wkoll it-talb. Għamel dik it-talba sabiħa li Ġesu jekk trid tista' tfejjaqni. Li qiegħed l-ewwel ir-rieda ta' Alla qabel ir-rieda tiegħu. U kien miftuħ għal din ir-rieda ta' Alla. U għalhekk meta nħarsu lejn dan raġel jgħallimna ħafna. Kemm il-fiduċja li kellu f'Ġesu, kemm bid-determinazzjoni li ma qatax qalbu mis-sitwazzjoni tiegħu, ma qalx pereżempju bad luck x'issa tagħmel. Nibqa' fejn jien. Imma wkoll jgħallimna nitolbu. Ħarħarsu lejn Ġesu li kif nafu għalih kull persuna importanti. Fl-istess ġraja hawnhekk jgħidlek kemm folol ta' nies marru warajh biex jisimgħu biex ifejjaqhom. Imma mbagħad tikkonċentra fuq persuna waħda dil-ġrajja x'għalih għal Ġesu. Kull persuna hija importanti u speċjalment jekk hija persuna li għal xi raġuni oħra hija marġinata, maqtuqa, għaddejja midbatija wkoll tal-esklużjoni. U Ġesu rrid juri wkoll il-kompassjoni, l-imħabba ta' Alla ma' din il-persuna mhux biss billi ifejjaq lil dal-bniedem marid bil-lebbra, imma wkoll jgħidilna l-Evanġelju mettidu fuqu messu u għallu iva rrid tkun infejjaq. Ma għalux biss bil-kliem mettidu fuqu. Għamel xi ħaġa eżatt kontra li suppost jagħmlu ma' xi ħadd marid bil-lebbra li inti tersaq il-bogħod mhux tmittidek fuqu. Ġesu mettidu fuqu. Se nafu li Ġesu kultant tagħmel mirakli mill-bogħod. Iftakru pereżempju il-qaddej taċ-ċenturjun. Għallu għażel fejn imma fejn tiġi jgħid kelma minn hawn u l-qaddej fiq. Imma hawn mhux biss fejqu bil-kelma imma rrid imittidu fuqu biex juri wkoll propju li dal-bniedem ma jibqax esklus imma huwa parti minn din il-familja ta' Alla. Permezz tal-fejqan tiegħu issa qiegħed jerġa' jiġi parti minn din is-soċjetà. U lek Ġesu jgħidlu muri rieħek il-qassis għamel offerta l-fejqan tiegħek biex tkun ċara issa li m'għandux jibqa' dal-bniedem emarġinat. L-Evanġelju jurina xi ħaġa wkoll sabiħa ħafna kif jispiċċa din is-silta. Meta jgħid illi Ġesu kien hemm ħafna folol ta' nies qegħdin imorru warajh biex jisimgħu jfejjaqhom mill-mart tagħhom. U x'għamel Ġesu? Qatt ma rikeb fuq il-popolarità. Jew inkella talatlu għal raqsu popolarità. L-Evanġelju jgħid kien ifittex x'imkien imwarrab u jinġabar fit-talb. Il għaliex fil-waqt li kien jaqdi dan il-Ministeru ta' Talim u ta' fejqan, imma kien imur dejjem għal dak li huwa l-aktar importanti lajn li minna jixrob x'jista' jaqdi il-Ministeru tiegħu. Ara x'eżempju sabiħ ukoll jagħtina Ġesu għal ħajja tagħna li għandna nfittxu lajn propju fit-talb, fl-għaqda ma' Alla. Hemmhekk imbagħad nirċievu l-qawwa l-għajnuna biex nistgħu naqdu il-ħidma tagħna u nagħmluha tajjeb. Tolbu l-mulej illum li aħna dejjem inħarsu lejh u nożżuh bħala dak li fejjaqna li jagħtina ħajja ġdida, nesqu lejh bit-talb ma b'talba sinċira bħal dan ir-raġel marid bil-lebbra u li lilna jgħinna biex bħalu wkoll nkunu mal-oħrajn. Jiġifieri mimlija kompassjoni, imħabba u li dejjem infittxu anki l dawk li huma l-aktar emarġinati u esklużi fis-soċjetà biex ikunu parti ħajji mill-familja ta' Alla.
nresqu it-talbet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek. Ejna biex tkompli ix-xandar il-kelma tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għal xi raġuni oħra jħossuhom imwarbin, maqtuwejn mis-soċjetà biex isibu nies li għatuhom l-appoġġ u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, għal-paċi f'tant pajjiżi fejn konflitti u l-ġlied u speċjalment għal dawk li huma vittmi tal-vjolenza, tal-aggressjoni, tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja fil-waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li jgħaddew għal-ħajja ta' dejjem f'dawn l-aħħar jiem mulej il-aħħom fi ħdanek u għat il-faraċ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla taqna għat-talb li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fiħnina tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawn il-misteri qaddisa tas-sema dak li nistqarru fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddu lek ħajr għax inti dawwalt il-ġnus meta wrejthom fi Kristu l-misteru tas-salvazzjoni u bid-dera ta' ibnek fostna bħala bniedem li jmut intfejjatna bis-sef ġdid tal-ħajja tiegħu li qatt ma tintemm. Għalhekk mal-anġi mal-arkanġli matruni mad-dominazzjonijiet ma' tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien jingħata biex mir-rajh ħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom.
Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni, u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minħati għalina, u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. O Alla intqarribna lejk bis-sem li tatina fis-sagrament tiegħek. Kabbar fi qlubna l-frott tal-qawwa tiegħu biex waqt li nirċievu dan id-dom minn għandek bih stess nitħejju tajjeb għalih. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Illum qed nikkommemmoraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fi ħdan Fondazzjoni SEP. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn komplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. U ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill. Li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bogħod mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Casa Fratelli Tutti hija dar
li tesprimi il-Knisja li tilqa. Hija dar li ingħatat mill-Knisja ta' Malta lill-Fakultà ta' Teoloġija n-numru ta' snin li fiha qed tospita numru ta' saċerdoti li jiġu minn pajjiżi fqar biex huma jkunu jistgħu jkomplu l-istudji tagħhom hawn Malta. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom hija preżenza li jitħalli l-ġid. Nofru dan il-Rożarju l-lum għal-murda kollha, speċjalment ukoll dawk li qegħdin f'qata kritika biex ikollhom l-għajnuna l-appoġġ meħtieġ kollu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dubieta ħarista minnat tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw flow il-misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu mill-orazzjoni flor ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Bis-sena inti fis-smawiet itqaddes ismek tiedi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma dik Marija bi grazzi mimlija murejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna u Ġesu offrinna dubietna ħarissa minnat tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flaġellawh.
Missierna li inti fis-semawiet tqaddes ismek tirisat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmijek imbirkanti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima orina l-inti omna li jisma' talb tagħna, dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenera kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkorunat bix-xewk. Missierna li inti fis-semawiet tqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija kibberk inti fost in-nisa mpirek kif frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna ammen. Sima dik Marija bi grazza mimlija mrejmija
Birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak birkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, ta' kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafna d-dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerbuħ kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikonsidraw fil-reba misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-semmi ta' fl-ar. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkanti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kisma talbtana, da kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħanna. U Ġesu għafrinna dubietna ħarissa minna tal-infern, u ġenerbuħ kolla u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tijak. Nikonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija, meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li tritint kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simarik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak, imbirkinti fost in-nisa birek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmija kim berkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirkanti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima orina l-inti jomna li jisma talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarissa minna tal-infern u ġenewih kollha bejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Li kienajtu għalli xaħna t-turufnati u li teva. Li titnidu aħna li nibku f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwallina dak lajnin tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek ta' ġuftijek u ħanina u pija ħelwa Verġa Marija. Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saħt natek ikur li trid kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija mrejmijak iberkinti fost in-nisa mbirek kif rotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom mulejn mistriħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebbatax bejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana.
magħna. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Seħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek bulli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni ta' nimqazza u glorjuża Marija Dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel. San Mikiel Arkanġu tħollarina fit-taqbida kun intla innunatana kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li l-ekalna f'dalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalanna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. Santo Rocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Addiodata Pisani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbiru Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek jitluk l-Urjus taħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.